il-play jisimha They Blew Her Up. Wieħed mill-kumment taf x'inhu? They should have done it before. Daqshekk għadna pajjiż muqżis, daqshekk għadna pajjiż li qed nifirħu bil-qtil ta' makabru ta' ġurnalista u hom. Qatluha kważi quddiem bina. Ħasbu li bekk se jsiktuha kemm kellhom żball. Jekk f'ħajjitha ċaqalqet ħafna affarijiet, f'mewta għamlet terremot li jeżżes lil pajjiż. Terremot li nfirex il-bot minn xtutna. Daphne Caruana Galizia hija onorata fil-kuruturi tal-Parlament Ewropew. Wow, għada le. Għadna ma wasalniex fl-istat illi ngħidu isma' qegħdin insemmu sala, qegħdin insemmu xi ħaġa importanti fġieħ ġurnalista illi llum nafu għaliex il-rapport illi sar dwar l-inkjesta tal-qtil tagħha juri li Daphne kienet qiegħda fi triq it-tajba. Isna il-famuża libertà tal-espressjoni għax xi ħaġa à la carte jien għandi problema kbira, ġifieri mhux talli ma mxejniex il-qudiem, naħseb ħafna affarijiet morna lura wkoll. Di xi ħaġa li taffaxxinani, il-fatt li inti mhux talli qatlu ġurnalista, talli provaw jagħmlu minn kollox biex jaħbu lil dawk li kienu wara dal-qtil makabru u dik li tirrabjani. Il-qtil ma kellu l-ebda impatt fejn jidħlu il-pols popolari tal-pajjiż. Jiġifieri iċċaqalqu nies imma fl-insjem tagħhom il-pols tal-pajjiż baqa' l-istess. Infatti l-elezzjoni ta' ftit xhur ilu ta' Marzu li għadda reġgħet kważi konfermat ir-riżultat tal-2017. Dak jista' jkun illi jintbagħat il-messaġġ żbaljat fl-opinjoni tiegħi. Jiġifieri il-poplu huwa sovran u jeleġġi il-partit li jidhirlu li għandu jmexxi fil-gvern. U hekk dejjem kienet. Però id-distakk jibgħat messaġġ ħażin. Għaliex li l-awtoritajiet u hawnhekk qed ngħid allura għall-policy makers qed ngħid għall-politiku illi għandu distakk daqshekk enormi, anki pereżempju il-maġġoranza fil-Parlament. Tista' tagħti dik ir-reassurance imma f'sens negattiv illi inti tista' tagħmel li trid. Għax inti mhu ħajinbidel xejn politikament. Kieku ma kienx għall-ġurnalisti f'dal aħħar 5 snin kienu jsiru ħafna iżjed ħniżrijiet. Kieku ma kienux għall-ġurnalisti ma konniex inkunu nafu kif il-klassi politika kienet qed torqod mal-businessmen u kienu jagħmluha b'miżjed mod sfaċċat. U dana indunajna bih, mhux għax kienu tisiru ċertu investigazzjonijiet ħafna drabi, għax kienu l-ġurnalisti qegħdin jinvestigaw. Jiġifieri minkejja kollox, minkejja l-intoppi u l-gambetti li bdew jingħataw minn kulħadd, inkluż mill-Istat, ċertu ġurnalisti għamlu xogħol fenomenali. Il-qtil ta' Daphne ġab tibdil, imma mbagħad fl-użanzi tagħna aħna għandna defiċenzi kbar fejn tidħol il-governanza. Il-governanza tibqa' l-Achilles heel tal-amministrazzjoni fil-gvern. U dina tant hemm eżempji illi wieħed jista' jirrikorri għalihom. Jiġifieri naħseb wieħed mill-iktar eżempji li mhux aċċettabbli fl-ebda sistema ta' gvern illi tqis illi hija sistema diċenti hija illi jkollok il-ġudikatura illi il-karozzi tal-ġudikanti jiġu provduti minn xi ħadd illi għandu allegazzjonijiet gravissimi fuq ismu. Il-gvern ma jridx jagħti s-saħħa lill-press f'Malta. Il-gvern jittollera il-medja f'Malta. Il-gvern jekk jista' jgħix mingħajr-medja jkun tant aħjar. Alla volja jgħid li jaqbes għall-press u hekk għax jiena meta nara ċertu affarijiet fatwali
ngħid li ċertu statements li qed isiru mhux minnhom jiena nemmen urini bil-fatti. Jiena l-fatt li l-Prim Ministru għadu sallum ma jridx jagħti intervista lill-medja indipendenti fuq il-gazzetti lilna l-inqas bħala Times of Malta ilhom snin u Joseph Muscat qablu wkoll hija xi ħaġa inkredibbli. Hija xi ħaġa tal-biża'.